Il-ħadd filgħodu, il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela flimkien mal-Amministrazzjoni tal-Partit Laburista iffirmaw ktieb ta' kondoljanzi fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista għall-eks Prim Ministru u mexxej Laburista Karmenu Mifsud Bonnici. Dan wara li fis-sigħat bikrin tas-Sibt tħabbret il-mewt tal-eks Prim Ministru u eks mexxej tal-Partit Laburista Karmenu Mifsud Bonnici fl-età ta' 89 sena. Fost oħrajn preżenti kien hemm ukoll l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia biex jiffirma dan il-ktieb. F'kumment ma' One News, il-Prim Ministru Roberta Bela fakkar ftit memorji li kellu ma' Karmenu Mifsud Bonnici fosthom waqt xi kikra kafè fil-Belt Valletta jew fl-awli tal-qorti fejn iddeskrivih bħala avversarju formidabbli. Il-Prim Ministru qal ukoll li se jibqa' jiftakru għall-onestà li dejjem ġar miegħu tul ħajtu kollha. Niftakar ħafna l-kafejiet li sikwit kien ikollna flimkien, kien jarani għaddej li poġġi bil-qiegħda ħalli nieħdu kafè flimkien u kienu esperjenzi fejn kien jaqsam miegħu kemm il-ħajja politika, il-ħajja tax-xogħol, x'kien jara l-futur tal-pajjiż, kellu viżjoni għal dan il-pajjiż minkejja l-età avvanzata tiegħu baqa' bniedem illi kien joħlom għal pajjiżna, imbagħad ġewwa l-qorti kien avversarju formidabbli, ma jċedi qatt, dejjem jagħmel l-aħjar li jista' dwar dak li kien jemmen fih. Kien persuna li verament kellu valuri kbar, kellu l-karattru partikolari ħafna, imma kien bniedem li dejjem taf fejn qiegħed miegħu u nemmen l-onesta kien hemm kelma li ftit li kelli niddeskrivi ħutej li uża kelma waħda biss ngħidlek l-onesta. Kull min jixtieq isellem il-memorja ta' Dr. Karmenu Mifsud Bonnici bil-kitba jista' jagħmel dan ukoll. Fil-fatt One News tkellem mal-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista, Randolph De Battista, fejn spjega iktar fid-dettall dwar kif wieħed jista' jikkonkorri u jagħti l-kondoljanzi tiegħu. Dawk li jixtiequ jiffirmaw dan il-ktieb għandhom imorru ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista minn għada it-2 7 ta' Novembru bejn id-9 u s-7 ta' filgħaxija sal-ħamis 10 ta' Novembru f'nofsinhar. U għaxira illi nonoraw l-eks Prim Ministru u eks mexxej tal-Partit Laburista Karmenu Mifsud Bonnici propju hawnhekk fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, il-post fejn baqa' jattendi anke sal-aħħar żminijiet biex jieħu sehem u jivvota anke f'elezzjonijiet interni li kellna fil-Partit Laburista permezz tal-ktieb ta' kondoljanzi u qed nistiednu lill-pubbliku biex jiġi hawnhekk sa nhar il-ħamis f'nofsinhar biex hu wkoll jagħti l-kondoljanzi tiegħu f'dan il-ktieb. Imma nħeġġeġ minn qalbi hawnhekk lin-nies biex għada jattendu għal funeral illi se jsir fil-Knisja tal-Kunċezzjoni fil-Ħamrun. Fil-fatt bħalissa Malta qed tosserva jumejn tal-Luttu Nazzjonali bil-bnadar fuq il-binijiet pubbliċi jittajru mezzasta. Dan il-perjodu jintem propju l-għada li se tingħata l-aħħar tislima lill-eks Prim Ministru u mexxej Laburista Karmenu Mifsud Bonnici. Din se tkun qed tingħata nhar it-tnejn li ġej fis-2:30 ta' wara nofsinhar fil-Knisja tal-Immakulata Kunċezzjoni il-Ħamrun. Barra minn hekk l-Istazzjon 1 se jkun qed ixandar programm speċjali b'diskussjoni ma' diversi mistiedna li se jaqsmu it-tifkiriet u l-ħidma tagħhom mal-eks Prim Ministru u mexxej Laburista Karmenu Mifsud Bonnici. Il-programm se jibda fis-sija ta' wara nofsinhar u għal-ħabt tas-2:30 se jkun qed jingħaqad f'xandira diretta għal qudiesa tal-funeral. Il-programm se jkun ippreżentat mill-ġurnalista ta' One News Antoinette Falzon.